Il-Vanġelu li għadna kif smajna spiċċa b'sentenza preċiża. Mur u għamel hekk int ukoll. Faċli ħafna nisimgħuha, forsi faċli ħafna nifhmuha, però ftit ikkomplikata biex inpoġġuha fil-prattika. Mur u għamel hekk int ukoll. Il-Griegi biex jgħidu tara għandhom tliet verbi biex jgħidu tara. Għandhom verb blepo, rajt ix-xemx, tara. Weħlet mas-sensi tiegħek mal-fatt li rajta u daqshekk, full stop, rajt ix-xemx. Imbagħad għandhom verb ieħor, il-verb teoro. Aħna għandna l-kelma teorija, ġejja mill-istess kelma, teoro, teoreo. Illi tfisser mhux biss tara x-xemx, imma tara u taħseb. B'moħħok tgħid ġejja ġurnata sħana. Tara x-xemx u taħseb. Mela mhux biss is-sensi imma wkoll il-moħħ, ir-raġuni. Imma għandhom verb ieħor, iktar qawwi, il-verb oraw. Kważi bħal tagħna tara, oraw. Ifisser rajt ix-xemx. U x-xemx daħlet ġo fejk. Ix-xemx tagħtek dexa ta' ferħ, ta' għena. Għax oġbitek sabiħa. Għax timmeravilja ruħek, għax tfakrek f'xi ħadd kbir, f'xi ħadd sabiħ, isbaħ minna, isbaħ minn dik ix-xemx li għamilha. Għax hemm intuizzjoni. Kważi x-xemx daħlet fejk u inti tidħol fija. Il-verb oraw. Għadna kif smajna din il-parabola sabiħa li nafuha bl-amment. U għal 3 darbiet kien hemm dan il-verb tara. Is-saċerdot ra lil dak li waqa' f'idejn il-ħallelin, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Il-Levita ra lil dak li kien waqa' f'idejn il-ħallelin, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Is-Samaritan ukoll ra lil dak li waqa' f'idejn il-ħallelin u tħassru. Interessanti għaliex fit-3 darbiet għandna l-verb dan l-aħħar wieħed oraw, dan il-verb qawwi. It-tlieta li huma dak il-bniedem mitfuħ mal-art, ferut u mweġġa, għanqlilhom xi ħaġa f'qalbhom, it-tlieta li huma. Imma wieħed biss għamel xi ħaġa. Wieħed biss segwa dak li qaltlu qalbu. Wieħed biss sema il-ħsejjes, sema l-emozzjonijiet, sema il-movimenti li kienu għaddejjin minn ġo fih u għamel xi ħaġa jgħidilna l-Vanġelu. Ħalla lil dak ir-raġel mitfuħ mal-art jidħol mhux biss f'għajnejh, mhux biss f'moħħu, imma f'qalbu, fil-persuna tiegħu. U ġarru miegħu mhux biss fil-memorja, mhux biss fl-immaġinazzjoni, imma ġarru miegħu, il-Vanġelu jgħidilna, refgħu fuq dak li hu tiegħu, fuq il-bima tiegħu, ġarru miegħu. Għandna ritratt sabiħ ta' min? Ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum jirrakkonta mhux tant x'għandna nagħmlu aħna u aħna meta se nibdew, meta ħankunu kapaċi nħobbu hekk, meta? Kemm hu diffiċli nħobbu hekk aħna. Il-Vanġelu tal-lum jirrakkonta mhux x'aħna obbligati nagħmlu aħna, imma x'jagħmel Alla magħna. X'jagħmel Alla kontinwament miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Kif iħobbna Alla. U illi kien nieżel minn Ġerusalem għal Ġeriko, xiġifieri? U illi mis-sema Ġerusalem il-post tal-laqa tal-bniedem ma' Alla jinżel fil-post tal-bnedmin Ġeriko. U hemm jiltaqa' miegħek magħna. Isir bniedem u jerfana. Jerfana biex jagħtina fejqan fil-qalb, fejqan fil-moħħ, fejqan fil-ġisem, fejqan fil-persuna tagħna.
Alla tant jieħu ħsiebna, Alla tant iħobbna, Alla tant jaf x'inhuma l-bżonnijiet tagħna, illi batilna lill-ibnu Ġesu bniedem bħalna, is-Sammaritan il-veru, is-Sammaritan it-tajjeb, biex jagħtina l-għajnuna tiegħu, biex jurina triq, biex jgħidilna kif għandha tkun il-ħajja tagħna. U qiegħed jgħidli li qiegħed jgħidilna llejla lilna l-koll, għodu attenti kif taraw, għax intom tistgħu taraw biss blepo, taraw tibqa' dej qisu ma ġara xejn. Inti tista' tara biss billi taħbad xi ħaġa miegħek mas-sensi tiegħek u taħseb fuqha u tibqa' dej. Imma tista' tara wkoll bħas-Sammaritan, jien nista' nara wkoll bħas-Sammaritan, nista' nara bħal Alla. Kif jara Alla? Alla jara u jħalli lill-persuna li jara tidħol fih. Alla jara u jitqanqal ġewwa fih. Il-kelma tħassru, il-kelma qawwija ħafna. Bil-lingwa Griega l-kelma tħassru tfisser taġo fik kollu jitqalleb, taġo fik kollu jitqanqal. Hija traduzzjoni din il-kelma Griega ta' kelma bl-Ebrajk, il-kelma raħamim, li tfisser il-ġuf tal-om, il-kelma Abraham, il-ġuf tal-umanità, Abraham, raħamim. Hija traduzzjoni ta' din il-kelma. Għaliex? Għax din l-imħabba ġejja minn din ir-rabta li hemm ta' ħajja. U l-imħabba li toħroġ mill-qalb tal-bniedem, l-imħabba li toħroġ minn kull wieħed u kull waħda minna, għandha s-saħħa bħal ġuf tal-om li jagħti l-ħajja, li jerġa' jgħajjex. Aħna ngħixu mhux bil-ħobs, aħna ngħixu bl-imħabba. Aħna mmutu mhux bil-ġuħ, aħna mmutu mingħajr imħabba. Jekk qed niċċelebraw il-lejla is-solennità ta' Marija tas-Sukkors, Marija li hija attenta biex tgħin. Jekk qed niċċelebraw il-lejla il-festa ta' din il-mara, qegħdin niċċelebraw il-qalb ta' mara illi l-qalba hija mera tal-qalb ta' Alla. Hija mera tal-qalb ta' Bina, tal-qalb ta' Ġesu. U jekk Alla jħobbna b'imħabba kbira, aħna rridu niftakru wkoll li l-imħabba ta' Marija lina tixbaħ ħafna lil dik ta' Alla. Ejjew verament f'din il-festa, speċjalment f'din l-Ewkaristija, nerġgħu nġeddu, nerġgħu ngħixu l-imħabba li Alla għandu għalija. Minn hawn ftit ieħor Ġesu se jgħidlek ħu kul, ħu ixrob, dan hu ġismi, dan hu demmi. Minn hawn ftit ieħor Ġesu għal darb'oħra ser jinżel minn Ġerusalemm mal Ġeriko, ser jinżel minn dak li hu tiegħu jgħidilna San Pawl u jiġi f'nofsna jsir bniedem bħalna biex jerfa' lilna, biex jagħtina natura tixbaħ lil tiegħu, biex lilna ma jħallinix fil-miżerja, aħna li waqajna, aħna li aħna mwaqqa kontinwament f'idejn il-ħallelin. Imma jew inħallu wkoll din il-qalb ta' Alla murija lilna fil-qalb ta' Ġesu u fil-qalb ta' Ommu Marija li tidħol għalina. Ejjew inħalluhom jedukaw il-qlub tagħna. Ejjew aħna wkoll fid-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom fil-familji tagħna, fil-problemi tal-ħajja, ma jkollniex biss għajnejn li jaraw li jibqgħu għaddejjejn, lanqas biss għajnejn li tant jidraw ma' nies fid-diffikultà, tant jaraw problemi fuq it-television kontinwament waqt li qegħdin nieklu, illi dak li naraw jaqaf bissa l-ħsieb ara x'inhu jiġrilhom u ma nħallux jidħol f'qalbna, u jekk ma jidħolx f'qalbna ma jistax iqanqal lil qalbna, iqanqal lil ġuf tagħna jagħti l-ħajja permezz tal-imħabba. Hemm bżonn li ma nidrawx naraw id-tbatija madwarna, ma nidrawx naċċettaw ċertu inġustizzji li jsiru madwarna.
hemm bżonn illi nħallu id-batija, il-pjagi, il-feriti, l-uġieħ, il-krejb ta' ħafna nies jidħol fil-qalb, mhux biss nisimgħuh jew narawh, mhux biss naħsbu fuqu, imma nħalluh jagħmel dak illi dak li waqa' f'idejn il-ħallelin għamel fil-qalb tas-Sammaritan. Inħalluh jagħmel dak illi Alla l-Missier sa minn dejjem għamel miegħi ma' kull wieħed u kull waħda minna permezz ta' Ġesu li batu f'nofsna. Jagħmel dak illi Marija meta kienet fit-tiġ ta' Kana rat oraw ħalliet l-esperjenza tan-nuqqas, il-vojt id-dwejjaq tal-arajjes jidħol fija, ġarritu fija u nbidel fatt ta' mħabba. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Il-ġuf tagħha ta' raħamim, il-ġuf tagħha illi jagħti l-ħajja ta' għal darb'oħra l-ħajja lil dawk l-arajjes fit-tiġ tagħhom. O Marija, kun int li tagħtina l-ħajja meta nħossuna nixfa mill-imħabba, meta nħossu li jidwejja il-problemi tal-ħajja qegħdin jafsu fuqna. U għejn lilna wkoll aħna li aħna wliedek u li niftaħru li aħna wliedek biex ikollna l-istess sentimenti, l-istess mod tiegħek kif naraw il-ħajja b'mod speċjali lill-oħrajn meta jkunu fid-diffikultà.